Il-Ministeru għall-Agrikoltura ħabbar id-dettalji ta' skema li bija art agrikola trasferita għand Riżorsi Agrikoli Malta ser tkun tista' tiġi allokata b'mod ġust u trasparenti lil bdiewa biex jiġi żgurat użu sostenibbli u produttiv ta' riżorsi agrikoli. Il-kap tal-operat ta' Riżorsi Agrikoli Malta, Joseph Musumeci, spjega li bdew jintlaqgħu l-applikazzjonijiet biex din l-art tinkera għal perjodu ta' 3 snin. Din l-inizjattiva hija mibnija bilan li ngħaddu art tal-Gvern kif ukoll privata biex inkabru il-produzzjoni fis-settur agrikolu. Din il-miżura wkoll se jibbenefikaw bdiewa fil-kategorija 3, 4 u 5 kif ukoll bdiewa żgħażagħ. L-applikazzjonijiet issibuhom fuq il-website rem.gov.mt. Spjega li kundizzjoni ewlenija għall-art mikrija hija li din tintuża biss għall kultivazzjoni tal-uċuħ tar-raba għall-ikel. Ir-rati tal-kirri huma stabbiliti skont regolamenti dwar il-valutazzjoni tal-art agrikola waqt li l-applikazzjonijiet ser jiġu evalwati b'sistema ta' punti bbażata fuq kriterji ċari. Dawn jinkludu l-esperjenza tal-applikant, il-qrubija bejn l-attività agrikola li għandu għall-art mitluba, il-kwalità u l-fattibilità tal-pjan ta' kultivazzjoni kif ukoll l-adozzjoni ta' prattiċi ambjentali sostenibbli. Il-Ministru għall-Agrikoltura, Anton Refalo, wara l-fema li għalih din mhijiex sempliċement skema imma turja ta' fiduċja mill-Gvern fis-settur agrikolu b'mod speċjali fil-bdiewa żgħażagħ biex ikunu jistgħu jkomplu jaħdmu r-raba u jagħmluh aktar sostenibbli u reżiljenti għall-lum u għall-futur. Dr. Refalo tem jgħid li din l-inizjattiva tkompli tibni fuq l-impenn tal-Gvern li jiżgura li l-art agrikola tintuża bl-aktar mod effiċjenti u produttiv.